6 ta' Awwissu, it-trasfigurazzjoni tal-mulej. Meta Ġesu kien fil-Galilija, xi sena qabel il-Passjoni, huwa ħa lil San Pietru, San Ġakobu u San Ġwan fuq il-għolja Tabor u immanifesta il-glorja tiegħu lilhom billi tbiddel qudiemhom. U wiċċu beda jiddi bħax-xemx. U l-biesu saru bojot bħad-dawl. Fl-istess waqt Mosè u Elija deru wieħed fuq kull naħa tiegħu jitkellmu miegħu fuq il-mewt li hu kellu jsofri f'Ġerusalemm. Pietru, maħruġ barra minnu nnifsu, qal lil Ġesu: "Tajjeb li aħna hawn, jekk trid nagħmel 3 arajjex, wieħed għalik, wieħed għal Mosè u wieħed għal Elija." Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl qattietu u ġie leħen mis-sema: "Dan hu ibni il-maħbub li bih nitaxxaq, isimgħu lilu." Malli d-dixxipli semgħu dan, waqgħu wiċċhom fl-art u beżgħu ħafna. Imma resaq Ġesu messhom u qal: "Qumu u la tibżgħux." X'inrefgħu għajnejhom ma raw lil ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. U huma u niżlin mill-muntanja Ġesu ordnalhom la tgħidu lil ħadd fuq din id-dehra sa ma jqum min il-bniedem mill-imwiet. Mattew kapitlu 17 versi minn 1 sa 13. L-apostli tant issaħru bl-isprendur li raw li ma xtaqux jitilqu minn hemm. Però Ġesu ma żammhomx hemm, niżżilhom minn fuq il-għolja u reġa' daħħalhom fil-ħajja ordinarja ta' kuljum, fejn ftit żmien wara sofra il-passjoni u l-mewt. Ġesu rrid juri lill-apostli u lilna lkoll li kien jeħtieġ li ngħaddu mit-taħbit, mill-lemm, mid-tbatija tal-ħajja qabel ma nidħlu miegħu fil-glorja. Ninnutaw ukoll li San Pietru tant kien barra minnu nnifsu li meta wara x-xewqa li jibni l-arajjex nesa jsemmi l-arix għalih u għal sħabu. U dan għax Ġesu dewwaqhom ftit glorja, ftit li xejn, li hemm lesta għal dawk li jħobbuh. Il-festa tat trasfigurazzjoni ilha tiġi iċċelebrata b'solennità kbira fil-Lvant sa mis-seklu 6. Kienet iċċelebrata wkoll f'Xinħawi fil-Punent fil-Medjuevu sakemm ġiet estiża għall-Knisja kollha fl-1457 minn Kallistu III biex tfakkar ir-rebħa tal-insara fuq it-torok f'Belgrad is-sena ta' qabel. F'Malta il-parroċċa ta' Ħallija hija ddedikata lit-trasfigurazzjoni li fostna insejħula il-festa tas-Salvatur. Qari mid-diskorsi tal-Isqof Anastasju tas-Sinaj f'jum it-trasfigurazzjoni tal-mulej bit-titlu "U sew li aħna hawn". Ġesu għarraf lid-dixxipli tiegħu b'dan il-misteru fuq it-Tabor. Huwa u miexi magħhom, kellimhom fuq is-saltna tas-Smewwiet u fuq it-tieni miġja tiegħu fil-glorja. Huma setgħu ma femux biżżejjed dak li qalilhom fuq is-saltna tas-Smewwiet. Għalhekk biex ikunu żguri għal kollox f'qalbhom fuq dak li qalilhom fuq it-Tabor der qudiemhom f'dehra tal-għaġeb biex jagħtihom ħiel tad-dehra tal-glorja fis-saltna tas-Smewwiet. U hekk minn dak li raw setgħu jaslu biex jemmnu f'dak li kellu jseħħ għal li ġej. Qisu rid jgħidilhom biex iż-żmien li għad irid jgħaddi ma jġibx fuqkom nuqqas ta' fidi. Min issa stess tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minn dawk li qegħdin hawn li ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw il-bniedem ġej fil-glorja ta' missieru. L-Evanġelista biex juri li Kristu kellu s-seta li jagħmel dan, żied jgħid 6 jiem wara Ġesu miegħu lil Pietru u l-Ġakobu u l-ħuħ Ġwanni waħedhom, tellaħħom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħas-silġ u darulhom Mosè u Elija jitħabtu miegħu. Dan hu
il-miraklu li tfakkar il-festa tal-lum. Dan hu il-misteru tas-salvazzjoni li seħħ issa fuq il-muntanja u aħna nġbarna hawn flimkien biex niċċelebraw kemm il-mewt ta' Kristu u kemm il-glorifikazzjoni tiegħu. Ejjew mela nkunu mħejjija biex nisimgħu il-leħen qaddis ta' Alla ġej mis-sema li qed isejħilna mill-għoli tal-muntanja biex flimkien ma' dawk li l-mulej għażel minn fost id-dixxipli li għażillu Alla naslu biex nifhmu l-għoli ta' dan il-misteru tal-għaġeb. Lejn din il-muntanja għandna nħaffu u dan ngħidu bil-kuraġġ kollu bħal Ġesu li fis-sema fejn mar qabilna u l-mexxej tagħna. Hemm fuq miegħu bil-għajnej ta' ruħna jiddu imġeddin b'xi mod fis-sura ta' ruħna aħna nsiru nixbħuh u bħalu ninbidlu bla qiegħda għax imħejjija dejjem għall-glorja aqwa aħna imseħbin fin-natura tiegħu ta' Alla. Lejn din il-muntanja niġru qalbna qawwija u ferħanin, nidħlu ġewwa fis-sħaba qisna Mosè u Elija, jew Ġagbu u Ġwanni. Ħankunu bħal San Pietru, kollu medi fid-dera tal-glorja ta' Alla, trasfigurat minn dik it-trasfigurazzjoni tal-għaġeb, maqtuħ mid-dinja u merfuħ mill-art. Bħalu nħallu l-ġisem, nitbedu mid-dinja, nduru lejn min ħalaqna, lejn dak li San Pietru mitluf minn sensieħ fena bla qismar jgħidlu kemm sew li aħna hawn. U tassew Pietru, kemm sew li aħna hawn ma' Ġesu, kemm sew li nibqgħu hawn għal dejjem, xemm aqwa, xemm aktar ta' għena, xemm aħjar milli tkun dejjem ma' Alla, tkun tixbħu, timxi fid-dija tad-dawl tiegħu. Iva, kull wieħed minna, kull min għandu lil Alla fih, kull min sar xebħ ma' Alla, fil-ferħ kollu jista' jgħid kemm sew li aħna hawn fejn kollox jiddi, fejn m'hawnx ħlief ferħ u għena u gost u pjaċir, fejn il-qalb qif sikkita fis-sliem u l-paċi, fejn naraw lil Kristu lil Alla. Hawn aħna namru u meta nidħlu ngħidu f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. Hawn ma' Kristu jinsabu teżori bla qatt tal-għana ta' dejjem, hawn jinsab il-bidu u d-dera qisu f'mera ta' żminijiet li qatt iridu jiġu. U int, kif tħares lejn Ġesu? Tarah bħala s-Salvatur tiegħek, bħala Alla tiegħek u tħobbu għax hekk hu ta' bil-ħaqq? Qed tħallih jittrasformak bid-dawl tal-kelma tiegħu? Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdieni, int saħħaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' missirijietna u b'mod tal-għaġeb u rejt minn qabel kif aħna konna se nsiru tas-sew ulied adottivi tiegħek. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex jistħoq inna insiru werrieta miegħu. Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.